Sitwazzjoni tal-biża' u terrur hekk ġew deskritti x-xeni ta' konflitt bejn l-Iżraeljani u l-Palestinjani u li qed jaraw b'għajnejhom l-Ambaxxatriċi Maltija għall-Iżrael Cecilia Tart Pirotta u rappreżentant Malti fil-Palestina Franklin Aquilina. Kien is-sibt li għadda meta grupp militari Iżlamiku ta' Gaza il-Ħamas irnexxielu jinfiltra b'mod sistematiku f'territorju kontrollat mill-Iżraeljani u beda jwettaq atroċitajiet bħal ħtif ta' persuni fost l-oħrajn. F'kumment telefoniku għat-Tart Pirotta qalet kif fl-aħħar ħinijiet l-Istat Malti kompla għaddej bil-ħidma tiegħu biex jassigura l-protezzjoni ta' persuni ta' nazzjonalità Maltija fl-art imqazza. Hija tkellmet ukoll kif l-Air Malta bħall-maġġoranza tal-linji tal-ajru oħrajn kellha tħassar it-titjiriet lejn l-ajruport Iżraeljan. Minħabba s-sitwazzjoni l-Air Malta kważi kienet sfurzata biex ngħidu hekk biex ma tirx ġewwa Ben Gurion. Fil-fatt din hija s-sitwazzjoni b'ħafna airlines oħra. Ftit huma l-airlines li qed itiru bħala Maltin għalmenu dawk li qabdu mal-ambaxxata kien numru żgħar kienu xi 7. Tajniehom l-għajnuna li huma kellhom bżonn. Kellek l-ewwel wieħed li fil-fatt diġà telaq minn hawn, nispera within the next 24 hours dawk li għandhom jitilqu ikunu telqu mill-Iżrael more or less kollha sejrin l-Ewropa u mbagħad jagħmlu connecting flight lejn Malta bil-airports Ewropej. Sissa l-awtoritajiet Maltin huma informati li m'hemm l-ebda persuna ta' nazzjonalità Maltija li tinsab maqbuda fit-territorji Palestinjani. Magħna l-ambaxxatriċi ta' pajjiżna l-Iżrael semmit ukoll kif dan il-konflitt qed jinqatlu mijiet ta' nies bir-rata mistennija tkompli tiela minħabba li hemm għexieren li għadhom ma nstabux. Kellek it-terroristi li mbagħad kważi biex ngħidu hekk invadaw it-territorju Iżraeljan u daw bdew iħabtu bib u bdew joqtlu n-nies bla doċċ. Hemm familji sħaħ li ġew maqtulin. Għad hemm ħafna nies li għadhom ma sabuhomx. Filwaqt li kundanna bl-aktar mod qawwi dak li qed jiġri, Franklin Aquilina nnota wkoll kif in-nies f'Gaza u territorju ieħor Palestinjan qed jgħixu taħt l-okkupazzjoni. Dawn ilhom taħt imblokk għal 20 sena, mdawrin bħajt, mdawrin fence. In-naħa l-oħra fil-West Bank, ix-xatt tal-Ponent, għandek numru ta' miljuni oħra ta' Palestinjani li ilhom għal aktar minn 50 sena jgħixu taħt okkupazzjoni. Ovvjament, attakki terroristiċi jew bħalma qed naraw dawk il-ħruxijiet li qed naraw qatt huma aċċettati, dejjem huma kundannabbli. Però qed irid jaraw ukoll il-kuntest ta' x'qed jiġri.